Aktar minn 6,000 tunnellata ta' skart tal-ikel inġabru f'dawn l-aħħar 3 snin minn 23 lokalità li ħadu sehem fi proġett pilota li daħħal f'Malta il-Borż Organika. Il-proġett li permezz tiegħu jiġi separat l-iskart mill-fdalijiet tal-ikel kien deskritt bħala suċċess tant li sa Settembru li ġej se jinferex mal-bliet u l-irħula kollha ta' Malta. L-uffiċjal tal-Waste Serv responsabbli mill-proġett, Clyde Falzon qal li n-nies li qed jieħdu sehem f'dan il-proġett għarfu l-benefiċċju li jisseparaw l-iskart mill-ikel li qabel kienu jarmuh ma' skart ieħor fil-Borża Sewda. Skart organiku huwa skart li għandu x'aqsam mal-ikel. Kemm jekk ikel nej, jekk hux insajjar, xhur ta' frott u ħaxix, dak l-iskart li jiġi ġenerat waqt il-preparazzjoni tal-ikliet tagħna, dan it-tip ta' skart. Is-Sur Falzon spjega li minn mindu l-borża tal-iskart organiku tasal fl-impjant sakemm tinbedel f'enerġija elettrika tgħaddi minn proċess rigorus ta' madwar 3 ġimgħat. Qal li Waste Serv tpoġġi l-maġġoranza tal-enerġija prodotta fil-grid tal-elettriku tal-Ena Malta. Persentaġġ żgħir imur biex jissaħħnu l-faċilitajiet tal-hawn tal-Inspire tefa' tiġabla l-bot mill-impjant. Meta l-iskart jasal ġal-impjant ta' Sant'Antnin, jgħaddi minn proċess ta' mekkaniku, ta' separazzjoni mekkanika fejn l-iskart jiġi ċċekkjat u skrinjat minn hemm jiżdied l-ilma miegħu u tiġi forma ta' soppa fejn minn dan l-iskart inkunu qed nipproduċu gass li dan il-gass ħajproduċi elettriku kif ukoll sħana. Is-Sur Falzon qal li dan il-proġett pilota kien ta' għajnuna biex il-Waste Serv tara fil-bżonnijiet li għandhom irħula differenti biex ikun jista' jara twettiq tiegħu fuq skala nazzjonali. Dan il-proġett pilota jirriżulta f'għodda bżonn juża ħafna biex bil-mod lejn Settembru li ġej il-proġett jiġi estiż fuq skala nazzjonali fejn l-irħula Maltin u Għawċin kollha ikollhom aċċess għal ġbir ta' skart organiku. Dan il-proġett għandu lan li jnaqqas l-iskart li bħalissa qed jispiċċa fl-engineered landfill.